Id-driving simulators huma tip ta' logħba vera popolari u anke hawn Malta u ħafna fans fuq dawn it-tip ta' logħb. Meta ħareġ l-ewwel Gran Turismo f'1997, ħarġu ħafna gadgets differenti biex l-esperjenza tiegħek tkun iktar reali. Llum ħanaraw tnejn minnhom. Ħanitkellmu fuq żewġ gadgets, imma ħanibda fuq l-ewwel wieħed li għad bil-qiegħda fuq u l-Playseat. Dan huwa sit li huwa ddiżinjat speċjalment fuq is-sis li tradizzjonalment aħna nsibu ġol karozzi li jużaw fuq it-tracks. Ovvjament huwa bucket seat u koll il-feel tiegħu li qed idur miegħek biex inti tħossok safe u anki tħoss dik il-feeling li qiegħed verament ġo karozza tal-ġiri. Is-sit innifsu jista' jiċċaqlaq, ġifieri skont jekk inti twil jew qasir tista' tmexxi s-sit ukoll għandu patented technology l-mod kif jingħalaq biex inti meta tiġi biex tistorja s-sit ma jħodlokx ħafna spazju. Issa nitkellmu fuq l-iktar ħaġa li fiha ħanajdu hekk teknoloġija. Din hija Logitech G29. Għandek ovvjament l-steering wheel li fih għandek it-TIPTRONIC gears u wkoll għandek feedback li ħanitkellmu fuq, infatti palissa tiċċaqlaq waħdu tkunu tafu għaliex dalwaqt, u mbagħad għandek is-setta pedali fejn għandek il-gass, għandek il-brake, kif ukoll għandek il-clutch. Għandek full 900-degree turn, ġifieri steering wheel l-ammont li jdur waqt li inti qed tuża il-karozza biex iddawwar ir-roti hija l-istess ammont li tradizzjonalment trid iddawwar biex iddawwar il-karozza, ir-roti tal-karozza fid-dinja reali. Fin-nofs tal-steering wheel għandek il-controls li kollha tradizzjonalment insibu fuq il-PlayStation Remote u mbagħad għandek il-pedali isfel. Issa bħalissa jiena qed nuża s-setup fejn għandi Logitech G29 kif ukoll il-Playseat imqabbdin ma' xulxin. Inti tista' tixtri biss il-Logitech G29 fejn għandek il-steering wheel u l-pedali u tużhom fuq mejda jew fuq xi siġġu li għandek int. Imma jekk tuża ovvjament is-siġġu l-Playseat għandek il-full experience. Ġol steering wheel għandek is-sistema ta' dual motor force feedback. Kif aħna drajna l-force feedback ġol PlayStation Remote, dan huwa force feedback iktar b'saħħtu li anki jikkontrolla s-saħħa li għandek bżonn biex iddawwar l-steering wheel. Di qiegħda hemm għal eżempju jekk qed issuq fuq iż-żrar, inti tħoss is-sensazzjoni li qed tħoss it-tajers jiċċaqalqu fuq iż-żrar. Ukoll jekk inti qed iddur u qed iddrifti għall-karozza, l-steering wheel ħajġielet miegħek biex jipprova jarġa' jidritta ruħu biex inti tħoss il-feelings li tradizzjonalment tħoss meta tissuq karozza reali. Il-pedali wkoll huma pressure sensitive, ġifieri inti bħal karozza tradizzjonali iktar tafas il-gass, iktar ħadd tiġi l-karozza u anki l-brake. Ġifieri hemm ħafna dettall f'dawn it-tip ta' switches u sensors jużaw ħalli inti ovvjament ikollok l-esperjenza reali. Il-kit huwa magħmul minn ħadid plastik vera b'saħħtu kif ukoll mill-ġilda, ġifieri dan huwa diżinjat biex jiflaħ għax-xogħol għax kif nafu meta nilagħbu xi logħba u nitilfu ġieli nagħtu xi daqqa, ġifieri magħmul biex jiflaħ għax-xogħol. U għal dawk in-nies li jippreferu jsuqu karozza bil-gears tistgħu tixtru dan l-attachment li inti żżid ovvjament mal-gadgets li ġra għandek li jismu l-Logitech Driving Force Shifter. Hekk ovvjament għandek full gear stick biex inti tista' tuża l-clutch u vera s-suq ħanajdu hekk top professional level. Ovvjament dawn huma gadgets li jżidu l-esperjenza tal-gaming. Nafu li hawn ħafna gaming hawn Malta, infatti jekk għandkom xi tip ta' setup bħal dan jew anki setup differenti, ibatulna fuq Facebook ħalli aħna niġu ħalli niflimjaw u nittestjaw.